Stħarriġ mill-Bruegel Institute għall-Kummissjoni Ewropea dwar l-arfin fost iċ-ċittadini Ewropej dwar għaqal finanzjarju poġġa lil Maltin u l-Lawċin ma' dawk bl-olarati. Dan ifisser li Malta kienet l-unika pajjiż fin-nofsinhar tal-Ewropa li għamilha mal-aqwa 10. Kif indikat ma' riżultati xjentifiċi ppubblikati fl-aħħar jiem, il-popolazzjonijiet fit-tramuntana tal-Ewropa għandhom l-akbar arfin fejn tidħol amministrazzjoni tal-finanzi. L-aqwa 10 bl-akbar arfin finanzjarju inkludu l-Iżvezja, il-Lussemburgu, ir-Repubblika Ċeka, il-Ġermanja u Malta. Dan ifisser li l-maġġoranza l-poplu Malti għandu l-arfin neċessarju biex jamministra il-benesseri tal-finanzi tiegħu. Dan ukoll rifless fi statistika oħra lokali li fl-aħħar snin rat qabża kbira fid-depożiti tal-familji mal-banek f'pajjiżna grazzi wkoll għal għada stabbli li dejjem imbotta il-Gvern tal-Prim Ministru Tabela ferm differenti minn dik li qed jgħixu stati oħrajn imsieħba fl-Unjoni Ewropea. F'dan l-istudju jingħad li l-arfin finanzjarju jgħin liċ-ċittadini jagħmlu għażliet informati, speċjalment meta jiġu biex jisselfu mill-banek. Din ir-riċerka ġdida turi f'pajjiżi bħal Portugal, ir-Rumanija, il-Bulgarija, Ċipru u l-Greċja li jinsabu fil-qiegħ tal-klassifika, iċ-ċittadini mhumiex kapaċi jiddistingwu u jifhmu kunċetti bażiċi finanzjarji. Waqt li r-riċerka qablet mistoqsijiet biex tkejjel l-arfien dwar kunċetti bażiċi fil-ħajja bħal valur tal-assi, inflazzjoni, interessi u investimenti b'ċerti riski, mejda 52% biss madwar l-Ewropa kienu kapaċi iwieġbu tajjeb għal 3 minn 5 mistoqsijiet. Dan waqt li fil-Finlandja, il-pajjiż fil-qoċċata klassifika, ir-rata kienet ta' 73% u fir-Rumanija fil-qiegħ b'35%. L-indikazzjonijiet dwar l-effetti ta' nuqqas tarfin tal-finanzi personali waslu għal tendenzi għal serf fuq termini aktar għoljin, speċjalment fost iż-żgħażagħ, waqt li jċaħduhom milli ħejju ruhom sew għal ġejjieni, inkluż għal meta jiġu biex jirtiraw.